Ir-rewwixta li dehret kbira fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Safi ġiet ikkontrollata mill-forzi tal-ordni wara ftit tal-ħin. Il-protesti mill-immigranti bdiet fl-10:30 ta' filgħodu fejn mill-ewwel deher li dan kien irvell li kellu jittieħed b'serjetà kbira. Fil-fatt intalbet l-assistenza tal-pulizija u minnu fih stajna naraw preżenza qawwija ta' pulizija u dawk ta' kontra l-irvellijiet. Min-naħa tagħhom l-immigranti deru jsabtu u jixxabtu mal-ħadid u jtellaw kartelluni b'talba għal-libertà. Uħud minnhom bdew jipprotestaw għax ilhom 4 xhur fiċ-ċentru ta' detenzjoni. L-għajat tagħhom ma naqas u għalenija komplow jipprotestaw. Ftit tal-ħin wara dehret ukoll daħna sewda tiela mill-binja f'ħal Safi fejn hu mifhum li tqabdu xi saqqijiet mill-immigranti. Ambulanzi deru jidħlu u joħorġu miċ-ċentru fejn kellhom jittieħdu għal kura xi uffiċjali taċ-ċentru għad-detenzjoni u immigranti. L-affarijiet ikkalmaw ftit tal-ħin wara fejn saħansitra stajna nisimgħu lil xi immigranti jieqfu isallu u jitolbu. Il-pulizija u l-membri tal-protezzjoni ċivili baqgħu fuq il-post tal-ħin twil biex ikunu lesti jagħtu l-ewwel għajnuna f'każ ta' ħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.